Ir-riforma tal-ġustizzja f'Malta hija waħda li qed issir skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Dan huwa kliem il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders li permezz ta' ittra mibgħuta lill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit-Lewis laqa l-impenn tal-Gvern Malti għar-riforma tal-ġustizzja. Fl-ittra huwa laqa din ir-riforma li qed issir dwar l-indipendenza tal-ġudikatura u servizz ta' prosekuzzjoni ġdid. Il-Ministru Edward Zammit-Lewis qal li l-ħatra tal-Prim Imħallef il-ġdid biqbil unanimu fuq iż-żewġ naħat tal-Kamra huwa turija ċara ta' kemm din l-amministrazzjoni mixja fid-direzzjoni tajba f'dan is-settur. Huwa stqarr li l-Gvern huwa impenjat li jagħmel ir-riformi istituzzjonali li hemm bżonn, xprunat mir-rapport tal-Kummissjoni Venezja. Se nibqgħu xprunati mir-rapport tal-Kummissjoni Venezja, se nagħmlu riformi istituzzjonali li hemm bżonn għalfejn għaliex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna rridu nkabruha fuq livell Ewropew mal-komunità internazzjonali għaliex ir-reputazzjoni tajba ġibilna investiment serju u aktar ġid għal Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.